Parti mid-Dipartiment tal-Fizjoterapija fl-Isptar Kering Grek kellu jiġi evakwat wara li l-ġimma li għaddiet partijiet mis-saqaf beda jitfarrak u jaqam. Dan kien żvelat mis-sit The Shift News. B'sorsi ta' dan l-istazzjoni konfermaw dan l-inċident serju li seta kellu konsegwenzi ferm qar u li fuq kollox juri nuqqas ta' serjetà min-naħa tal-Gvern ta' Roberta Bela lejn is-settur tas-saħħa u l-anzjanità attiva. L-istess sorsi konfermaw ukoll li dan mhux każ iżolat, anzi għall-kuntrarju jidher li din hija xi ħaġa li qed tiġri ta' spiss u li ilha għaddejja snin f'dan l-isptar ta' riabilitazzjoni. Kollox jindika li l-Ministeru tas-Saħħa għal darb'oħra prova jżomm kollox taħt it-tapit. Bil-ħaddiema ta' dan id-dipartiment jingħataw istruzzjonijiet biex ma jarawx il-pazjenti f'dawn is-swali, hekk f'dan il-bini kien f'qagħda instabbli. B'riżultat ta' dan, il-pazjenti ntbagħtu f'partijiet oħra mill-isptar San Luqa, meta suppost kellu jsir investiment f'Kering Grek biex dan jinbidel f'isptar state of the art, però li fil-verità dan tħalla fi stat ta' abbandun. Minnaħa tiegħu il-Ministeru tas-Saħħa ma qal xejn dwar din is-sitwazzjoni minkejja li kienu diversi ħaddiema li rrappurtaw ħsarat għal tal-inqas 5 snin